F'intervista bit-titlu Meta nkun Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Bozotti li ddefenda l-prestazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern tant li ddikjara li m'għandhomx minn xiex jistħu. Però meta mistoqsi dwar l-iżbalji tal-Partit Nazzjonalista u dwar x'jemmen li kienu, Bozotti l-wieġeb billi qal li hu ma kienx parti mill-amministrazzjoni. Dan anke minkejja li kien l-awtur tal-Manifest Elettorali tal-2008, delegat speċjali tal-Prim Ministru Gonzi u saħansitra viċi kap tiegħu. Fost id-dikjarazzjonijiet li spikkaw fl-intervista ta' Bozotti kien hemm dik dwar żvilupp f'art barra miż-żoni ta' żvilupp. Wara tant xhur jattakka żvilupp f'art ODZ, ma' Times of Malta qal li għandu jkun hemm eċċezzjonijiet fejn żvilupp ODZ ikun permess. Għal darb'oħra reġa' tkellem kontra l-investiment tal-istess Università Amerikana f'Malta u ddefenda dak li qal li se jkun il-Ministeru li jilqa' l-ilmenti. Ministeru li tkellem dwaru l-ewwel darba fl-attivitajiet tal-indipendenza u li xejn ma ntlaqa' tajjeb. Mistoqsi dwaru Bozotti l-wieġeb billi qal li immiżinterpretawh. Skontu dan il-Ministeru iridu biex in-nies imorru għandu meta jħossu li sofrew inġustizzja. Xi ħaġa li ftit paġni wara l-opinjonista Claire Bonello sejħitilha riskju li tassew jinħoloq Ministeru ta' Klijenteliżmu. Anke għaliex diġà jeżistu diversi istituzzjonijiet maħsuba biex jassiguraw id-dritt taċ-ċittadin.